Għaddejjin b'ritmu maġġel id-diskussjonijiet mal-awtoritajiet konċernati sabiex fi żmien li ġej ikun jista' jibda l-bini tal-breakwater ta' Marsa Xlokk, proġett tant bżonjus u mixtieq mis-sajjieda xlukkajri. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbru dettalji dwar Festa Ħut li se tittella s-sibt li ġej fir-raħal tas-sajjieda, is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li l-proġett se jitwettaq parzjalment minn fondi Ewropej. Flimkien mal-Ministeru tal-Infrastruttura flimkien ma' Transport Malta sabiex dan il-proġett li huwa parti wkoll mill-manifest elettorali ikun qed jitwettaq. Parzjalment minnu ser ikun iffinanzjat mill-fondi Ewropej kif ħajkunu wkoll iffinanzjati l-slipways kemm hawnhekk ġew Marsa Xlokk kif ukoll numru ta' slipways oħra madwar il-pajjiż u dan sabiex niffaċilitaw aktar u ngħinu aktar lis-settur tas-sajt. Huwa qal ukoll li din is-sena ma ddaħlux il-kwoti individwali għas-sajjieda fuq il-qbit tal-pixxi spot. Sabiex nagħtu opportunità lil kull sajjied sabiex ikun jista' wkoll jinvesti u jaħdem f'dan is-settur. Waħda mill-isfidi ewlenin għall-Gvern Malti f'dan is-settur huma l-kwoti dan minħabba ċ-ċokon ta' pajjiżna. Meta jkun għaddejjin dawn id-diskussjonijiet anke speċjalment fejn jitlu l-kwoti tal-ħut maqbuda, nkunu qegħdin niġbdu l-linja tal-pajjiż, niġbdu l-linja tas-settur Malti sabiex inġibu l-aħjar, ovvjament l-aħjar pakkett, l-aħjar kondizzjonijiet għas-sajjied Malti. Festa Ħut se tittella f'xatt is-sajjieda f'Marsa Xlokk is-sibt li ġej mis-6 ta' filgħaxija l quddiem. Matul din il-festa, il-pubbliku se jkun jista' jixtri l-ħut frisk u jsegwi bosta attrazzjonijiet oħra, kif spjega s-sindku ta' Marsa Xlokk Horis Gawċi. Qed naraw ukoll li ristoranti tal-lokal ikunu qed ibigħu ħut msajju wkoll b'mod tradizzjonali Malti. Ewlenin fosthom bħalissa l-istaġun tal-lampuki sewwa. Apparti mill-ikel ħanejdu hekk ħajkun hemm ukoll wirjiet ta' artiġjanat lokali, ħajkollok ukoll park bil-varjetà, kant, mużika, sfin, eċċetera. Ħajkun ukoll esebizzjonijiet relatati mal-industrija tas-sajd. Din il-festa jew aħjar kif inhi magħrufa bħala Fish Fest qed tittella mill-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall-Bidja Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali.